it-tieni ħadd tar-randan. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi, kapitlu 15, versi 5 sa 12 u 17 u 18. F'dak iż-żmien, il-mulej ħareġ lill-qabram il-barra u qallu: ħares sewwa lejn is-semwiet u għodt il-kwiekeb jekk għandek ħila tgħoddhom. U żied jgħidlu: hekk għad ikun nislek. U Abram emmen fil-mulej u dan għaddulu b'ġustizzja. U qallu: jiena l-mulej li ħriġtek minn Ur tal-Kaldin biex nagħtik din l-art b'wirt. U qallu Abram: sidi mulej, kif inkun naf li sa nirita? U wieġbu: xud li oġla ta' tliet snin, moża ta' tliet snin, muntun ta' tliet snin, gamiema u ħamiema. U ħadlu dawn kollha u qasamhom min-nofs u kull nofs qiegħdu bi swit l-ieħor, imma l-għasafar ma qasamhomx. U niżlu l-għasafar tal-priża għal fuq l-itsma mejtin, imma Abram gerrixhom. Iju niżla x-xemx waqa' fuq Abram nas qawwi u waqgħu fuq u biża' u dalma kbira. Meta x-xemx kienet niżlet u kien dalam, kenuri daħħan u l-sinnar iżiġġ qasmu minn bejn il-bċejjeġ tal-laħam. Dakinhar il-mulej għamel patt ma' Abram u qallu: lil nislek nagħti din l-art mix-xmara tal-Eġittu sa x-xmara l-kbira, ix-xmara tal-Ewfrat. Salm responsorjali, Salm 26. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi, minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi, quddiem min għandi nitwerwer? Isma, mulej, leħen lajta tiegħi, ħenna għalija u weġibni. Ejja, qed f'qalbi, fittex il-wiċċu, jien wiċċek infittex, mulej. La taħbix wiċċek minni, la twarrabx blerra l-qaddej tiegħek. Inti l-għajnuna tiegħi, tħallinix u titlaqnix, Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li qatt nara it-tjieba tal-mulej fart il-ħajjin, it-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Filippin, kapitlu 3, vers 17 sa kapitlu 4, vers 1. Ħuti, ixbħu lili u ħarsu lejn dawk li jimxu skont l-eżempju li rajtu fina. Għaliex hawn ħafna dan qedtulkom bosta drabi, imma issa ntennijulkom bidmuħ fajnejja li jġibu ruħhom bħal edewwa tas-salib ta' Kristu. It-telfien għati kun tmiemhom, Alla tagħhom u żaqhom jiftaħru b'dak li jmissom jistħu minnu u moħħhom biss fil-ħwejjeġ tad-dinja. Imma aħna pajżani tas-sema, minn hemm bil-ħerqa nistennew jiġi is-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. U għati rid ibidlilna l-ġisem imsejken tagħna fis-sura tal-ġisem glorjuż tiegħu bil-qawwa tas-seta li għandu li jġib kollox taħtu. Għalhekk intom, ħuti, li intom l-ozza u x-xewqa tiegħi, ferħ u kuruna tiegħi, żommu sħiħ fil-mulej, maħbubin tiegħi. Akklamazzjoni qabel l-Evanġelju, Mark kapitlu 9, vers 7.
fisħaba kolla dawl, leħen il-missier instema danu ibn il-Aziz isimu lilu. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa, kapitlu 9, versi 28 sa 36. F'dak iż-żmien Ġesu ħamijow lil Pietru, lil Ġwanni u lil Ġagbu u tala fuq il-muntanja biex jitlob. U ġara li huwa u jitlob id-dera ta' wiċċu tbidlet u l-biesi tiegħu saru ta' bjuda li tammex. U kien hemm żewġ tirġiel jitħattu miegħu, Mosè u Elija li deru fil-glorja, jitħattu fuq it-tmiem ta' ħajtu li kellu jseħħ f'Ġerusalemm. Pietru u sħabu kienu mejtin bin-nas imma baqgħu imqajmin sewwa u raw il-glorja tiegħu u ż-żewġ tirġiel li kienu miegħu. X'ħin dawn it-tnejn kienu sa jinfirdu minnu, Pietru qal lil Ġesu: Mallem, kemmu sew li aħna hawn? Ħantellgħu tlittinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Ma kienx jaf x'inhu jgħid. Waqt li kien qiegħed jgħid dan, ġiet sħaba u għattiethom u huma beżgħu kif daħlu fis-sħaba. U minn ġo sħaba nstama leħen jgħid: Danu ibn il-Maħtur, lilu isimu. Mal-instama l-leħen Ġesu sab ruħu waħdu. U ma żammew wiskiet u għal dawk il-jiem ma qalu xejn lil ħadd minn dak li kienu raw.